F'attività fil-qalba tal-Belt Valletta, numru ta' studenti ppreżentaw u bijaw prodotti li huma stess ħolqu bħala parti mill-inizjattiva JA Marketplace. L-avveniment offra opportunità lil pubbliku biex jiltaqa' ma' dawn iż-żgħażagħ u jara mill-qrib l-idejat tagħhom. L-istudenti fl-aħħar xhur ħadmu ftimijiet biex joħolqu kumpaniji żgħar fejn irriċerkaw is-suq, żviluppaw prodotti u ħejjew strateġiji ta' marketing biex jippreżentawhom lill-klijenti. L-attività serviet bħala test prattiku ta' dak li tagħmlu fil-programm edukattiv tal-intraprenditorija. Matul il-ġurnata minn żar il-Marketplace seta' jixtri diversi oġġetti innovattivi. One News tkellem wħud minn dawn l-istudenti. Aħna qed nagħmlu jar openers, dawn huma għandna varjetà ta' sizes għal jars differenti. Mela aħna jkollna 6 sizes inkluż. Ukoll tista' għandek parti għal bottle opener. It-target market kien iktar fuq għal nies anzjani, pereżempju nies li jibgħatu mill-artrite. Ħafna tal-limt naħseb huwa li hard work, jiġifieri ħafna xogħol jekk tagħmlu tajjeb iservi. Il-prodott tagħna huwa walking stick. Ġo fih għandu mekkaniżmu b'molla li jaġixxi bħala shock absorber. Apparti minn hekk u hemmhekk biex meta timxi is-sieq ta' wara jkollha bżonn tagħti dik il-kick biex hekk xi tieħu l-pass. Minflok il-molla tagħmilha biex naqqas mill-istrain li jkollok fuq is-saqajn. Jiena personalment mill-esperjenza man-nanniet narahom pereżempju sibu diffiċli biex jimxu u jkunu qed isofru. Huwa ovvjament aktar ma titgħallem fil-ħajja aktar aħjar. U permezz tal-programm aktar tagħmel konnessjonijiet, aktar titgħallem kod xħiliet li ħajjejnuk fid-dinja tax-xogħol. Żar din l-attività l-Prim Ministru Robert Abela fejn innota li dan l-avveniment jenfasizza kif l-edukazzjoni intraprenditorjali tista' tgħin lill-ġenerazzjoni żagħżugħa tiżviluppa ħiliet importanti li jistgħu iwassluha mal-opportunitajiet futuri fid-dinja tax-xogħol u tan-negozju. One News tkellem ukoll ma' Matthew Caruana, kap eżekuttiv ta' JA Malta. L-importanza ta' dan il-programm hija li mhux ġast teorija, imma t-tim irid jiġi bi prodott jara minn fejn ħaj jissorsjah, kif ħajbijaw, so qed jitkellem ma' klijenti, qed jitkellem ma' minnu s-supplier tiegħu, ħalli bekk ikun jista' jmexxi l-kumpanija u dik hija l-esperjenza reali.